Inselmilkom u nilqawkom għal dan il-podcast evanġeliku imbierek min jisma' fejn flimkien niddiskutju il-Kristjaneżmu u l-ħajja Kristjana. Is-suġġett li niddilhom jew illum ħajkun jismu Tamlux bħalhom. Nilqak Pastor Paul, lilek Joseph, Grazzi. li bħal dejjem taċċettaw l-istedina tagħna. Tamlux bħalhom. Titlu li ħanitlu fih naqra fid-dettall ukoll. Attwalment se nitkellmu dwar is-sinkretizmu reliġjuż. Tistgħu tgħidulna xi sekunda? Is-sinkretizmu reliġjuż huwa meta ħanejdu jiena Kristjan. U nissellef idejat minn reliġjon oħra u kapriċċjużament ninkludi dik l-idea jew dik il-prattika fil-ħajja tiegħi. Meta m'għandi ebda awtorità biblika biex nagħmel hekk. Dal-fenomenu jiġri ħafna iżjed milli nimmaġinaw. Illi Alla jridna illi il-twemmin tagħna ikun msejjes fuq ir-rivelazzjoni divina tiegħu, fuq l-Iskrittura maqza. U nispiċċaw nisselfu ideat jew nadottaw ideat jew konċetti jew anke twemmin illi m'hemm ebda awtorità għalih fl-Iskrittura. Ħanibdew minn xi ħaġa forsi żgħira. Kristjan li jagħmel il-yoga. Meta taf li l-yoga hija prattika tal-reliġjoni tal-Lvant. Jew Kristjan jemmen li wara mewtu se jgħaddi minn xi tisfija jew purifikazzjoni. Meta il-purifikazzjoni tagħna diġà hija tagħna minħabba il-mewt riparattiva ta' Ġesu Kristu. Kristu diġà ħasilna minn dubietna, ippurifikana, tagħna l-mafra sħiħa, u allura dik l-idea li qed nimporta mill-paganizmu qed m'għandix nabbiha. Alla jwissina ħafna dwar din il-trappola li nistgħu nqabdu fija u naħseb jiena ħafna Kristjani huma maqbudin xi ftit jew wisq fiha. Jekk pereżempju naraw fil-Deuteronomju għandek il-Mosè li qed ikellem lil ġenerazzjoni ta' nies li kienu se jirtu l-art imweda u jgħidilhom fid-Deuteronomju 12 vers 29 meta l-mulejla tiegħek jaqta' barra minn quddiemek il-ġnus fejn sejjer biex toħodhom u attwalment toħodhom u tagħmmar farthom qis li ma tidħolx fin-nassa billi tmur warahom wara li jkunu inqerdu minn quddiemek. U ma ssaqsi xejn fuq l-allat tagħhom billi tgħid kif kienu dawn il-ġnus jaqdu lill-allat tagħhom. Jien ukoll se nagħmel l-istess. Qed tara l-idea illi nitħajru minn reliġjonijiet oħra u dak li forsi joġobna jew jattirana nagħmlu aħna wkoll. Mosè qed jgħidilna din hija trappola, din hija nażba li nistgħu naqgħu fiha. La tagħmilx hekk lill-mulejla tiegħek għax kull ħaġa mistkerħa mill-mulej li hu joboda għamlu dawn lill-allat tagħhom għax huma wkoll ħarqu fin-nar lis-subien u l-bniet tagħhom fġieħ lill-allat tagħhom. Kull ma nikmandakom qisu tagħmluh u la żżid xejn miegħu u lanqas tnaqqaslu. Iż-żid tnaqqas imma dak li ordnalek il-mulej dak u dak biss għamel u dak kollu għamel. Hekk nkunu inħlisna minn din il-problema illi ħanajlek anke matul l-istorja tal-Knisja naraw dan il-sinkretizmu reliġjuż kemm verament kien u għadu prevalenti sal-ġurnata tal-lum. Fil-fatt kif qed nisimgħu mhix xi ħaġa moderna din li bdiet fi żminijiet riċenti minn dejjem. Ġifieri rajna fid-Deuteronomju Ġeremija. F'Ġeremija 10 naqraw hekk jgħid is-sit. Titalmux il-modija tal-pagani u titħawdux bis-sinjali tas-sema għax il-pagani huma mħawda bihom l-istess ħaġa. Tħaltux, timportawx idejat prattiċi, twemmin mill-pagani minn dawk li jaduraw Alla toħra. Kien fil-passat u għadu jiġri sal-lum f'diversi aspetti. Per eżempju, Gandhi darba qal jiena Kristjan u Hindu u Miżlem u Ludi. Min kollox. Min kollox. U ovvjament bħala persuna aħna nafu l-ġit li jagħmel eċetera, però din hija bla sens għaliex.
u tiskanta kemm hija mifruxa insemmu l-ekumenizmu modern, per eżempju. Ir-raġuni ent tisma' tiegħek biss tajjeb, le mhux l-oħrajn mhux ukoll għandhom l-affarijiet tajjeb, ejjew nippuljaw kollox. Naqbdu it-tajjeb ta' dak, it-tajjeb tal-ieħor, nitfhom kollha f'dil borma nħaltuhom, taħlita nobis. Ġifieri dan huwa s-sinkretizmu, anka huwa propost u mmexxi l-qudiem b'idea isma' qed navvanzaw, qed inkunu moderni għaliex dik l-idea tal-mentalità li verità waħda, li tgħallem il-Bibja biss, li jinbiss għandek raġun l-oħra jkollha għandhom tort. Ejja nikbru taf kif ma nibqgħux moħħna magħluq hekk. Niftħu moħħna u ndaħlu daw l-affarijiet kollha pożittivi mentri taf jindaqsi l-verità hija dejqa. L-errur huwa wiesa, 1+1 kemm huwa 2 u 2 biss. Imma mbagħad tista' tgħid inti 1+1 10, 20, 50, 100,000 tgħid kemm trid. Imma żomm ma dik il-verità kif tibda tdaħħal idejat oħra u tħallat hemmhekk waqgħet fin-nasba li smajna dwarha u li m'għandniex naqgħu fuqha, m'għandniex naqgħu fiha. U kemm jaħassek kemm aħna mwissijin regolarment fil-Bibja biex ma nagħmlux hekk. Pereżempju Pawlu fil-Kolossin, kapitlu 2 vers 8 jgħidilna: araw li ħadd ma jħassarkom filosofija u fieraħ skont it-tagħlim tal-bnedmin u skont l-elementi tad-dinja u mhux skont Kristu. It-tagħlim tagħna rridu niċċevuh mingħand Kristu u kwalunkwe filosofija li tipprova taqtana minnu hija kundannata. Hija filosofija fierħa battala li ma tiswinniex. Fil-fatt qed nagħmlu l-ħsieb tal-bniedem fuq Alla u hekk qed inġibu aktar importanti u qed nagħmlu u jswara l-idea tagħna issa xi ħaġa ġdida xi ħaġa. Qegħdin nuru l maħnis sodisfatti bil-kelma tal-Alla, bil-verità tiegħu li huwa għaddielna. Fil-fatt dak li qed turi għax hekk inti fejn għafin tmur qudiem il-Monoliża u żżidilha xi ħaġa. L-ewwel nett tkun qed tagħmel ħanajtek sagrileġġ kbir. U min jarak jgħid bis-serjetà x'hemm xi żidilha. M'għandekx tbiddilha, m'għandekx tbiddel kulur, ħallija kif inhi għax hija biżżejjed. U r-rivelazzjoni tal-Alla għalina ta' dak li għandna nemmnu u ta' dak li għandna ngħixu l-prattika tagħna ċara sħiħa kompluta. U m'għandha bżonn il-ħadd biex tbiddel iż-żid jew taltera jew tnaqqas. Tibdel il-viżjoni fl-istess tal-awtur. Biżżejjed imma l-bniedem iblaħ u jżid ma' dak li huwa Sfortunatament, u perfett u mitmum. Id-devozzjoni tagħna lejn il-mulej tkun esklusiva. Jekk u rina x'għandna nemnu u kif għandna ngħixu qudiemu, għandna nkunu kuntenti bekk. Ġosuè illi daħħal il-poplu ludi fl-art imwieda fi xuħitu indirizza lin-nies għall-aħħar darba u għalilhom issa għalhekk ibżgħu mill-mulej u waqdu lilu bis-sinċerità u l-fedeltà. Warbu l-allat li missirijietkom dewhom min-naħa l-oħra tax-xmara u fl-Eġittu u waqdu lill-mulej. Ma stax taqdi lill-mulej u allat oħra. Ma stax inti tippretendi l-qiegħed tilqa l-verità biblika u taċċetta wkoll konċetti sekulari jew pagani illi ma jswewlek xejn. Fatti, Ġosuè jkompli jgħidilhom jekk jidrilkom li huwa ħażin taqdu lill-mulej, għażlu intom illum il-min tridu taqdu. L-allat li qdew missirijietkom min-naħa l-oħra tax-xmara jew l-allat tal-amurin li intom qegħdin fartom iżda ngħid għalija u għal dari aħna se naqdu lill-mulej. L-implikazzjoni qawwija hija li jekk se naqdu lill-mulej se nintrabtu miegħu u maħniex se nagħtu każ is-sireni tad-dinja bil-offerti folozz li tista' toffrilna. Għandek il-maċara tniġsu bil-mandar dara. Fil-fatt hekk tħassru u tiskanta anka bil-ftit din anka bħal xi ħadd sajjar tmur taqbad naqaħwa tajtu hija mhux naċili tħassartilu fir-realtà. M'hemmx għalfejn tagħmel pla ġdid. Tħassar il-ġenwin, il-veru meta żżid xi ħaġa minn tiegħek. Tajjeb wisq. Allora, it-twissijiet tal-la kontra tal-periklu huma rari fil-Bibja? Le mhumiex. Kif għadlek huma mifruxa. X'Alla jrid li l-qima tiegħu tkun safja u pura.
Naraw Deuteronomju 34. Għax int m'għandekx tqim l-ebda l-ieħor, għax il-mulej li jismu Ajur u Alla Ajur, anka din, kemm nies ma ddoqilhomx, Alla ismu Ajur. Alla Ajur, mhux kif ngħidu aħna ta' bla sens. Irrid il-qima tiegħu tkun kif irida hu. Esklusiva. Lealtà sħiħa lejha. Ma jippermettix, ma jrix li miegħu kif ngħidu iżda għandek re fuq tron jersaq u tidħol joqgħod xi ħadd ieħor mqar fiċ-ċifer le. Kważi dej fit-tron. Fuq it-tron u biss irid joqgħod. Alla tagħna u Alla Ajur. Tajjeb. Sissa nirreferu għall-Antik Testament. Fil-Patt il-ġdid insibu fuq għad il-ħaġa wkoll biex naraw. Ġesu huwa voċivur ħafna fuq hekk. Fejn, pereżempju, darba fil-kontroversja li kellu mal-mexxejjar il-Ġuż Lut, xlihom Ġesu direttament u qalilhom intom dak li Iżajja wissa qegħdin tagħmluh. U għalxejn imuni billi tgħallmu bħala dottrini il-tradizzjonijiet tal-bnedmin. Il-tradizzjonijiet ivvintati mill-bniedem faċilment jattirawna u nilqawhom. Rridu noqogħdu b'sebgħinejn bassa kontinwa illi dan ma nagħmluhx. Sabiex il-fidi tagħna tkun safja quddiem Alla. Dik hija l-idea kollha. L-Apostlu Pawlu fil-fatt għandu ftit kelmiet fejn jitkellem dwar is-sejħa separazzjoni. Fit-2 Korintin 6 u jgħid hekk ara. Tkunux marbutin taħt madmat wieħed mal-miskredenti, jiġri dawk li ma jemnux. Għax x'seħħba għandhom il-ġustizzja u l-legalità, ġifieri x'qbilem bejn il-ġustizzja u l-legalità. Jew x'xirka jista' jkollu d-dawl madlam. X'qbil għandu Kristu ma' Beljar, referenza għax-Xitan jew l-Antikrist. Jew x'għandu komuni il-fidil mal-miskredenti. Xejn, it-tweġiba hi. Xejn, u m'għandha jkollna xejn f'dan is-sens taħlita. Sekk tħallat l-estremitajiet iġi. Ġifieri għandu talim speċifiku biex nisseparaw f'dan is-sens, nisseparaw mid-dinja u minn dak kollu li huwa sekulari, ma nħalluhx jinfiltra u jinfluwenza għandna b'modi negattivi dejjem id-dottrina tagħna u l-qima tagħna u l-prattika tagħna. Tajjeb, id-domanda fil-fatt ma forsi s-semmija jaħsbu li kienet ċaġa tal-Antik Testament. U issa daqshekk le għadha u Ġesu stess sorija li għadha din il-ħaġa daqs kemm kienet qabel. U kemm hija ħaġa ta' twissija. Ġesu issu qed jitkellem dwar it-tendenza li nħaltu l-qima talla b'elementi oħra barranina. Ija, meta jafżana dwar biex aħna ma ninkorporawx tradizzjonijiet tal-bnedmin, Ġesu qiegħed jesiġi hekk sabiex il-ħajja tagħna tkun mibnija fuq il-verità. Issa meta tkellem mal-mara Samaritana fi-Ġwanni 4 vers 27 jgħidilha li Alla huwa spiritu u dawk li imuh jeħtieġ li imuh fl-ispirtu u fil-verità. Din hija l-qima aċċettabbli għal Alla. Qima fl-ispirtu. Iġifieri imqanqla u maħduma fina mill-Ispiritu Santu, u allura hija qima ħirġa mir-ruħ, hija qima sinċiera, imma li taqbel mal-verità. Li taqbel mal-verità, u l-verità hija l-Iskrittura mqazza. Ġesu jgħid li jekk intom tkomplu fi-kliemi tarfu l-verità u l-verità tagħmilkom ħelsin. U allura aħna bħala Awliet Alla rridu ngħixu ħelsin mingħajr ma nerġgħu nintrabtu taħt il-madma tal-jasar. Meta nisselfu bis-sinkretiżmu ideat jew konċetti minn barra rivelazzjoni biblika inkunu waqajna fi spira illi ma nistawx b'ebda mod inkunu qegħdin nagħtu qima lil Alla b'mod aċċettabbli. Tajjeb wisq. Il-Knisja Kattolika Rumana kif inimtaqla bis-sinkretiżmu? Diversi modi, hemm ħafna affarijiet li huma miżjudin insemmu pereżempju il-festi kmandati Alla ma jkmandanix biex niċċelebraw il-festi, proċissjonijiet,
relikwi, pellegrinaġġi, fejn għafin indulġenzi, dawn għajdi speċina ngħidu fejn isibhom fl-iskrittura mqassuma kollha żidiet. Żidiet fil-qima pura tal-Alla li ma ħallix dik il-qima tibqa' pura u qima skritturali kif irrivelanna Alla. Ġifieri f'dak l-aspett ngħidu għabdieqa li hemm ħafna żidiet mill-bniedem. Iva, anke dan ngħidu b'ċertu sens ta' responsabilità, ġifieri ma rridu noffendu l-sentimenti ta' ħadd. Imma anke pereżempju il-devozzjoni ta' ħafna hekk imsejħa Sara mhix devozzjoni sħiħa lejn Kristu. Kif l-Apostlu Pawlu jesiġi illi għandha tkun. Għax inti l-Knisja hija għarusa. L-għarusa ta' min? Ta' Kristu. U allura għandha tkun leali u devota lejh. Ħafna nies imsejħa Sara aktar għandhom lealtà u aktar jirrikorru u jfittxu lil Marija, ommu, issa m'għandna xejn kontra Marija ta' ġifieri. Marija hija modell għal fidi tagħna, nħobbuha, hija qaddisa kbira, ġifieri li hija eżempju għal sottomissjoni tagħna li Alla, għal il-fiduċja li kellha li Alla, ġifieri m'hemmx kwistjoni fuq hekk. Però meta inti tmur lilin minn dak li tippreskrivilek l-Iskrittura, li inti ħadd fittixha bħala medjatriċi tiegħek, jew kif iħobbu jsejħula s-sultana tas-sema. Fil-żmien Ġeremija kien hemm in-nies illi kienu jqimu nies Lut, li kienu jqimu lis-sultana tas-sema. U Ġeremija ovvjament ċanfarhom. U għalilhom min qed jipprovdilkom l-uċċuħ tar-raba, min qed jipprovdilkom il-ħajja tagħkom, il-familji, l-uliet u kollox. Alla, kemm kapaċi aħna nitilquh u nfittxu affarijiet oħra li ma jswewna xejn. L-istess Ġeremija jgħid li intom ikkommettejtu żewġ ħtijiet. Tlaqtu lajn tal-ilmaġieri u ħaffirtu għalikom bjar imxaqqin illi ma jistawx iżommu ilma. Meta aħna ninqabdu fis-sinkretizmu reliġjuż inkunu qegħdin infittxu ilma bil-ħama bir li aħna ħaffirna nfusna, tifhem, meta Alla tagħna ilma safi biex nixorbu. Aħna l-Evanġel xi nemnu li l-fidi tagħna għandha tkun imsejsa fuq il-Bibja mqazza bħala l-awtorità suprema. Jista' jkun però li aħna mdakra mis-sinkretizmu wkoll? Mhux jista' jkun ekku fil-fatt meta nagħtu ħarsa sinċiera lejn ix-xena evanġelika nistgħu naraw is-sinkretizmu reliġjuż, nistgħu nsemmu pereżempju l-qima. Kif naduraw il-Alla fil-ġemma. Sewwa kemm elementi mondani mid-dinja ġew trasferiti fil-qima tal-Knisja waqt is-servizz ta' qima. Jekk ikonna nibdew nillistjaw għas nispiċċaw, it-tip ta' mużika, l-entertainment li daħal u sar qima minn għalina. Taf kif ġifieri l-Evanġeliċi żgur fejn tidħol il-qima għandna bżonn nifqu u nagħmlu evalwazzjoni fil-qima tagħna. X'daħħalna mid-dinja, x'ħallejna d-dinja tinfluwenzana u jista' jkollna raġunijiet ta' ħafna raġunijiet li jidhru tajbin, però kif dejjem ngħidu il-mezz qatt ma land does not justify tmiem the means, ġifieri mhix raġuni dik għax qed niġbdu żgħażagħ tagħmel ejja nagħmluhom heavy metal music waqt il-worship service tagħna, fimt? Qed iddaħħal element mondan fil-qima tiegħek li m'għandix tkun. U hemm ħafna eżempji oħra, però fil-qima naħseb nistgħu nammettu illi għandna element qawwi ta' sinkretizmu reliġjuż. Għal ma jdux nkunu dak it-tip ta' nies li nippuntaw subajna lejn l-iżbarji ta' ħaddieħor u ninsew tagħna. Idu nkunu onesti ma' nafusna u x'veru. Għax altrimenti nkunu ipokriti. Nara l-tibna fajn ħaddieħor ma narax it-trafu fajn hija stess. Idu nkunu onesti, dak li qed naraw li huwa żbaljat fil-Kristjaneżmu modern, ejju nitkellmu dwaru, ejju naraw x'nistgħu nagħmlu. Qed tifhem, ejju nġibu il-xulxin konxu minnu ħalli bindiema nkunu nistgħu nservu l-mulej b'mod aħjar. Għaliex Alla jprojbixxi s-sinkretizmu reliġjuż? Hemm ħafna raġunijiet.
Law in-net u naħseb jien l-eżżed ħaġa importanti hija maħabba l-qudusija tiegħu. Allu Alla qaddis u ma jridx illi l-karattru sabiħ tiegħu ikun ħanidu hekk imniġġes billi aħna nersqu lejh b'idejat illi m'għandhom x'jaqsmu xejn mal-verità tiegħu. Allu huwa uniku, allu huwa apparti u allura l-qima tiegħu aħna rridu nesiġu li tkun qima pura. Mhix adulterata b'idejat tad-dinja. Ħaġa oħra wkoll li kultant ninsew li Alla daħal f'patt mal-poplu tiegħu. Sewwa u jixbaħ dik ir-rabta konjugali ta' żwieġ bejn ir-raġel u l-mara. U allura Alla bħal mar-raġel u l-mara jesiġi devozzjoni esklusiva. Jiena l-marti irrid intija devozzjoni esklusiva u ilejja. Ġifieri u Alla mal-poplu tiegħu mal-Knisja l-istess qiegħed f'patt f'rabta konjugali u allura jeżiġi li aħna nkunu fidili miegħu u mhux inżidu ndaħlu namrati oħra miegħu flimkien miegħu. Forsi ma warbux kompletament, mhux biżejjed, semmejni Allu Alla ju f'dan is-sens. Irridna tiegħu kompletament. Imħabba. Dak li nemnu, li għalinnaw, dak li ngħixu kif iridnaw. Ukoll il-sewwa u l-verità tiegħu Alla ma jridx li jkunu mitfija jew mawġa b'xi mod. Is-sinkretiżmu jawweġ il-verità t'Alla. Għax ikun qiegħed idaħħal elementi illi Alla ma tawhomniex. U allura ma nebda warrant, ma nebda awtorità illi nilqawhom. Tkun diżubbidjenza sfaċċata li jiena nittawal madwari fil-kultura tiegħi u dak li joġobni naddottaha li għan-nifsi. Le. Kif qal hija Joseph Alla jinsab f'patt magħna u dak il-patt aħna jridu nonorawh u nweġħuh. U forsi ħaġar minn hekk mhux biss li ndaħlu dal-affarijiet, imma ġieli ndaħluhom fi sem Alla. Ġifieri dik qar minn hekk, ġifieri mhux biss inti ħallat, imma tiġġustifika li isma' Alla jridna nħaltuh. Iktar minn hekk isni jiena nagħmel affarijiet li ma jogħġbux il-marti, u dak li kun ngħidlhom ma isma' jqalt li nagħmel hekk, tagħmel mhux talli għaxxata, talli mbagħad poġġejt u ġustifikajt li qalt li li ma jkun veru xejn. Ġifieri hija serja, hija xi ħaġa serja u tajjeb li nisuha b'dan il-mod serju. Sewwis, kif nistgħu nikkumbattu dan il-periklu insidjus? Ma nistgħux naħarbuha li aħna tfal tal-kultura tagħna. Ġifieri jiena dinja xi ħaġa inevitabbli, jiena twilit fis-seklu 20. Ma stax nibdilha. Jiena twilit Malti, ma twilitx Kanadiż. Hemm ċerta rabtiet li jien ma stax naħrab minnhom, qed tifhem. Ġifieri aħna tfal tal-kultura tagħna, però aktar minn hekk aħna tfal t'Alla. Dawk li huma mifdija bid-demm prezzjuż ta' Kristu, tajjeb, ma mirbuħa s-salta t'Alla. U allura aktar milli se nikkonsideri nnifsi bħala ċittadin Malti, li jien ċittadin Malti, orgoljus jiena ċittadin Malti, imma wisq aħjar u aqwa minn hekk huwa li jiena ċittadin tas-saltna Smewwitija. U allura dik hija r-realtà li għandha timpatta l-bqija ta' ħajti f'kull aspett tagħha. Fil-fatt li għandna bżonn nagħmlu ħaġa bżonn juża ħafna huwa li nerġgħu naffermaw l-awtorità suprema tal-Bibja. Ġifieri importanti ħafna din li rridu nerġgħu nifqu ngħidu isma' x'inhu l-gwida, x'għandha tkun ir-rigla finali ta' kollu li nemnu u dak li qed nipprattikaw, x'għandha tkun il-Bibja. L-iskrittura imqazza, ġifieri rridu għandna bżonn nerġgħu immorru lura għall-iskrittura wkoll u allura aħna ninkoraġġixxu d-disċerniment bibliku. Hekk inti qed tagħmel xi ħaġa, jew taħseb hekk għandekx tagħmel jew le, inti trid tikber timmatura fid-disċerniment bibliku, ġifieri tittajt tisma' din. Hija warrantiet Alla urija b'mod ċar f'diversi postijiet, mhux f'xi passaġġ oskur x'imkien, ma qiegħda hemm preżentata għalija jekk hix verità jew prattika, dak huwa d-disċerniment bibliku u għandna bżonnu dan, għandna bżonn biex nindunaw x'għandna bżonn nerġgħu nqaċtu l-affarijiet li żidna. Bl-iskrittura referenza. U dejjem salvagwardjana dik biex jekk jiġi xi ħadd u jiġru dal-affarijiet ġenwin, sinċir biex introduċi xi ħaġa fil-Knisja, pereżempju,
tajba tidher, ma mhux biżejjed li persuna sinċir, mhux biżejjed li l-oġġett jidher tajjeb f'għajnejja l-iskrittura. Xi tajt l-iskrittura. It-tina wara li nagħmluh jekk le sabiħ kemm hu sabiħ, effettiv kemm hu sabiħ, kemm hu effettiv, m'hemmx postu. Full stop, daqshekk. U hekk hux qed jagħmlu kulħadd, jagħmlu kulħadd, imma aħna ma narawix di fil-iskrittura mela ma nagħmluhiex. Eżatt. Ġifieri Wieħed jista' jdaħħal ċerta prattika b'intenzjoni tajba Eżatt, u jagħtik ir-raġunijiet. Pereżempju, kif bdiet il-magħmudija tat-trabi? Kif bdiet? Qed tifhem. Kulħadd jammetti illi fil-testament il-ġdid ma teżistix, ma tissemmiex, ma tissemmiex. B'xi mod jew ieħor daħlet u għandna dokumentat u għandna ħafna evidenza kif daħlet u għala daħlet bil-mod il-mod, qed tifhem. Aħna llum il-ġurnata rridu nkunu onesti u ngħidu le. Jekk Alla mordna jekk il-pattern li tagħna hija illi wieħed jemmen l-Evanġelju imbagħad jitgħammed, tifhem, ħanżommu dak il-pattern. U allura iva, hemm lok għall-indiema u hemm lok ukoll għall-umiltà. Għaliex mhux faċli wieħed jammetti l-iżbalji tiegħu. Imma fl-aħħar mill-aħħar dinja l-ħajja Kristjana li aħna aktar ma nsiru mitla tal-Iskrittura, jien ngħid arawek qed nisbalja, arawek tħallġu sqaq, arawek x'fetti li qed nagħmel hekk. U allura kemm bħala individwi, bħala familji u kol bħala komunità nisranija jeħtieġ li nieħdu l-passi neċessarji. U dan jitlob umiltà u jitlob kuraġġ. Użgur, kuraġġ. Kuraġġ. Imma umiltà għax inti tkun qed tammetti mingħajr ma tgħidha li kont żbaljat. Bażikament. U ħadd ma jew pjaċir jgħid li l-snin twal nagħmel dil ħaġa u issa rid nammetti li dik kont żbaljat. Imma Alla jagħtina wkoll il-dawk li jsejjaħ Alla jagħti l-umiltà u l-kuraġġ biex jieħdu din l-istand. Dejjem rispons li jridu jkunu fidili għal żwieġhom ħanajtek għal Ġesu Kristu. Għal Alla. Għax dik biss imexxina l-bqija jkun hemm il-biża, it-tfixkim, il-familjari jew min nista' xogħol. Kelma tal-aħħar qabel ma nagħlqu? Iva, il-sinkretizmu reliġjuż huwa realtà kera, u mhuwiex faċli biex niġġildulu, però huwa possibbli. Huwa possibbli. Alla irid li l-Knisja tiegħu tkun safja għalih. U allura ejjew nżommu għajnejna miftuħa u fejn qed naraw li żvijajna tajjeb illi fid-dawl tal-Iskrittura b'attitudni ta' talb u kif qal hija Joseph b'kuraġġ nieħdu il-passi neċessarji. Nżommu f'moħħna wkoll illi kull element li jidħol fin, kull element li jidħol fil-fin u jitħallat mal-fidi u l-prattika tagħna idajje fis-safa tal-fidi, mhux saħħaħa. Eżatt. Di importanti, ħafna jaħsbu li daw id-dħul u daw it-taħlit u daw iż-żdied kollha ħajsaħħu idajje fuq is-safa tal-fidi. Ġifieri u l-kmand f'Rivelazzjoni neħduh oħorġu l-barra minna, ja poplu tiegħi. Noħorġu l-barra minna, ġifieri noħorġu l-barra nqataw minn dak kollu. Id-dinja hija l-Babilonja ta' ideat x'kapaċi jaħseb il-bniedem illi ma jiswew xejn. U allura Alla ma jridniex li jkollna x'naqsmu ma' dak it-taħwid, ma' dak il-konfużjoni, oħorġu l-barra minna biex ma tissieħbux fil-kastigi tagħha. U bekk ikonna l-konfidenza illi iva, Ġesu mal-miġja tiegħu jarafna bħala nies disċipli leali lejh li fittixna u għamilna l-almu kollu tagħna biex nimxu fit-triq id-dejqa illi ikmandana nimxu fija. Tajjeb ħafna. Nirringrazzjak, Pastor Paul, Joe, nirringrazzjak ukoll ta' din il-avventura nista' ngħidilha kemm verament is-sinkretizmu itappan il-perfezzjoni tal-Alla. Biex noqogħdu attenti minna din għax tidħol fin u minn għalina kif smajna llum qed nagħmlu tajjeb. Minna ħatijaj jien nirringrazzjakom li segwejtuna fuq dan il-podcast imbierek min jisma'. Nirringrazzjakom dejjem u nberikom dejjem f'isem Kristu Sidna. Saħħa.